Waqt li stqarret li għatfadal ħafna xi jsir, Yvonne Mallija, direttriċi tal-Fondazzjoni Sebħ, tenniet li l-għajnuna tal-Gvern fil-protezzjoni tan-nisa fil-vjolenza domestika qed iħalli effett kbir fuq l-avvanz tas-soċjetà. Id-direttriċi tal-Fondazzjoni li qed tkun ta' kenn għal ħafna nisa u tfal li jsofru minn din il-pjaga soċjali qalet kif l-għajnuna li qed toffri tista' biss tkompli tingħata bis-saħħa ta' ftehimiet li għandha mal-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal. Mallija kienet waħda minn dawk li intervjenew waqt il-laqgħa speċjali tal-Kabinet man-nies li saret it-tlieta f'Dar San Giuseppe f'Santa Venera. Fil-laqgħa numru ta' persuni bejn professjonisti u oħrajn li gawdew mill-ħidma tal-Gvern ġew mistiedna biex jagħmlu l-interventi tagħhom. Dakinhar fl-intervent tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela saħaq kif il-Gvern impenjat biex ikompli jgħin lil kulħadd jimxi l quddiem. Mallija spjegat kif ħaddiema tal-Fondazzjoni jgħinu lil dawk li jirrikorru għall-appoġġ u jgħinuhom biex ġala darba jkunu ħilsa minn kull abbuż ikunu jistgħu jerġgħu jibdew jgħixu b'mod indipendenti. Qalet li l-programm Milja fl-aħħar sentejn laqa' 71 persuna, inkluż 41 tifel u tifla li l-età tagħhom tvarja mit-twelid sa 19-il sena. Qed isir ħafna u sar ħafna nirrikonoxxu illi kien hemm qabżiet ta' assistenza, però tajjeb illi jibqa' jkun hemm commitment u investiment f'dan is-settur biex nibqgħu nipproteġu il-nisa u t-tfal illi jkunu għaddejjin minn dawn is-sitwazzjonijiet diffiċli ħafna. Id-direttriċi u l-kofundatur tal-Fondazzjoni Karl Vella, Claire Kirkop, ukoll esprimit l-istess sentiment soċjali fejn qalet li huma jaħdmu mill-qrib fost it-tfal u l-adulti li jkollhom xi sitwazzjoni ta' mart jew telfa fil-familja u jipprovdu appoġġ psikoterapeutiku u edukattiv permezz tal-arti u drama fost l-oħrajn. Huma jgħinu wkoll b'terapija f'każ fejn ġenituri isofru minn telfa ta' tfal jew xi sieħeb jew sieħba, inkella fejn pazjenti jkunu se jirċievu xi kura barra minn Malta. Kirkop irrimarkat li dawn l-għajnuniet jingħataw kollha bla ħlas u għalhekk ma jkunx jistgħu jaħdmu mingħajr l-għajnuna kbira mill-Gvern li hi kruċjali. Minkejja li dawn l-isfidi sibna kooperazzjoni sħiħa min-naħa tal-Gvern. Nixtieq nirringrazzja dawn il-Ministeri tas-sapport imprezzabbli li jtuna għaliex kieku s-servizz ma jkunx jista' jingħata. Kellim ieħor kien Ahmed Fakri li qal li wara li fl-aħħar snin kellu l-vizzju ta' droga li waqqgħu lura f'ħajtu u lanqas seta' jsib xogħol, irnexxielu jsib saqaħ mill-ġdid u jerġa' jintegra fis-soċjetà bis-saħħa ta' programm mill-Aġenzija Setqa. Mindu gradwa mill-programm ta' riabilitazzjoni tal-Aġenzija ħassu li kien kapaċi jerġa' jsib lilu nnifsu mill-ġdid u anke jidħol fid-dinja tax-xogħol. Illum qed fostkom ningrazzja kulħadd ħasam għatani dak il-baril li mxiet bih barra, ħdimt bih. Illum ninseb fostkom u ningrazzjakom minn qalbi. U thank you. Dr. Christian Camilleri, avukat li jbati minn diżabilità, irringrazzja wkoll il-Gvern għall-għajnuna biex illum qed jgħix ħajja indipendenti minkejja r-restrizzjonijiet u problemi li għandu. U qal li dan l-appoġġ kruċjali biex persuna b'diżabilità li tkun trid taħdem f'impjiegi meqjusin diffiċli bħal dak tal-accounts ikunu jistgħu jagħmlu dan b'mod faċli. Qal ukoll li għandu jkun hemm aktar sinerġija bejn l-edukazzjoni u x-xogħol għal persuni b'diżabilità u idealment ikun hemm aktar min jinvesti f'impjiegi simili. Benefikat minn din l-iskema biex ikun nista' ngħix ħajja indipendenti